Waqt l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista tal-Ħadd, il-kandidata Paula Mifsud Bonnici qalet kif kien gvern nazzjonalista li dejjem żied il-pensjonijiet. Anke fil-fatt friża l-istess pensjonijiet meta għamel 25 sena fil-gvern. Kien il-gvern nazzjonalista illi dejjem ra iż-żidiet fil-pensjonijiet. Mifsud Bonnici li kienet President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil ma qdret il-budget tas-sena d-dieħla bl-istess diskors ta' Bernard Grech. Kien budget illi jaħseb għallum biss. Jumej wara rating ta' A+ għall-ekonomija Maltija mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Scope Ratings, Mifsud Bonnici qalet hekk. B'ekonomija għall-kubteja. Intant in-negattività fil-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista kompliħ id-Deputat Nazzjonalista Rajin Kallus li għamel mal-kwartajiet kontra pajjiżna. Għandu tabella fuq moħħu grey listed din it-teba sewda.